Il-kap tal-Partit Nazzjonalista niżel il-Birgu iżda qajr id-diskors negattiv tas-soltu dwar il-Partit Laburista li l-ġirbin ma tantx kellu messaġġ pożittiv x'jagħtihom. Ebda proposti dwar il-ġejjieni anki jekk qalilhom li għandhom il-problema tad-droga u tal-housing. Aħna qegħdin fil-kottonera. Nafu li hawn problemi soċjali anki ta' abbuż ta' droga. Aħna qegħdin fil-Birgu. Ħarsu lejn il-problemi ta' housing illi hawn fil-kottonera. Nafu illi hawn diffikultajiet soċjali kbar. Għandek single mothers. Iżda l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista ġabara il-kandidat Ivan Bartolo, forsi mingħajr ma jaf. Għax kulħadd qed jibgħat li kulħadd jgħid li ovvjament kulħadd jitkellem u jgħid imma il-Partit Nazzjonalista meta ħireġ bil-proposti. Fl-istess ġimgħa li Simon Busuttil qal id-dettalji dwar il-proposti jagħtihom wara l-elezzjoni, Bartolo tkellem dwar kemm dawn id-dettalji huma diffiċli. Jekk wieħed jiġib riċetta ġdida u jaqbad ktieb dal-magazines li jaslu ġodjar tagħna u jaraw ir-riċetti u jasal il-Christmas jgħidu jinħan għamel dir-riċetta, jekk inti trid tagħmel l-affarijiet bis-serjetà u trid li l-ikel jiġik tajjeb, trid taqra r-riċetta, trid tkun ċert li fimta, trid tkun ċert li mbagħad mort u xtrajt l-ingredjenti kollha li għandek bżonn. U jien m'għandix nas. L-attività kienet indirizzata wkoll minn Marlin Farrugia. L-ewwel ħaġa m'għandix kliem biex nirringrazzja il-Partit Nazzjonalista illi lili bħala kap tal-Partit Demokratiku stidinni biex nindirizza l-ġemgħa hawnhekk ġol Birgu ġewwa l-belt vittorjuża trionfanti tal-Birgu. Grazzi ħafna Marlin. La darba d-diskors ta' Marlin Farrugia kien wieħed imqanqal, Simon Busuttil kien kuntent. Proset Marlin.